Minn Marzu l-hawn l-awtoritajiet Libjani żammew 5,000 immigrant milli jaslu Malta. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet ta' wara l-baġit mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo. Fl-isfond sabiħ tal-Port il-Kbir mill-Forti Sant'Angelo, il-Ministru Evarist Bartolo tkellem dwar il-ħidma kbira li saret fl-aħħar xhur mal-awtoritajiet Libjani sabiex tissolva l-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Spjega li Malta ħadmet ukoll sabiex issaħħaħ ir-relazzjonijiet diplomatiċi mal-Libja sabiex mhux biss tinstab soluzzjoni għall-kwistjoni tal-immigrazzjoni imma biex inħolqu aktar opportunitajiet ta' investiment b'saħħtu. U saħaq ukoll fuq il-prinċipji ta' neutralità u l-paċi brabta ma' relazzjonijiet diplomatiċi. Tkellem ukoll dwar it-terremot fit-Turkija hekk kif spjega li ma hemm l-ebda Malti li weġġa f'dan it-terremot. Brabta mal-Baġit 2021, il-Ministru Bartolo saħaq li Malta se tibqa' taħdem sabiex issaħħaħ ir-relazzjonijiet diplomatiċi tagħha ma' iktar pajjiżi madwar id-dinja. Hawnhekk il-Ministru spjega li malli tgħaddi l-pandemija hemm pjanijiet sabiex saħansitra tinfetaħ ambaxxata fil-Brażil ħalli jitjiebu relazzjonijiet diplomatiċi Maltin fl-Amerika t'isfel. Pajjiżna jaqbillu jkun neutrali għax ifisser li jista' jkollu ħbiberija mal-akbar numru possibbli ta' pajjiżi u ħanek irridu, mhux biss ma' pajjiżi ġirien, kemm Ewropej kif ukoll mill-Afrika ta' fuq bħal Libja, imma wkoll niżviluppaw relazzjonijiet aktar qawwija ma' pajjiżi Afrikani fejn hemmhekk hemm opportunitajiet li jkun tajjeb għal pajjiżna. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal kif grazzi għall-akbar allokazzjoni ta' fondi Ewropej ta' 2.27 biljun euro pajjiżna issa għandu l-kapaċitajiet kollha sabiex iwettaq l-investiment neċessarju biex jibqa' mexi il quddiem. Hawnhekk spjega kif 112 miljun euro mill-fond ta' rkupru se jkunu qed jintefqu fil-COVID Wage Supplement. Spjega wkoll kif bħalissa qed jitfassal pjan ta' kif ser jintefqu l-220 miljun euro li nkisbu taħt il-kappa tal-RRF. Fil-fatt spjega kif fost oħrajn 20% minnhom se jkunu allokati għal qalba diġitali tal-ekonomija u 37% se jmorru għall-ekonomija ħadra u l-Green Deal. 10% tal-fondi ta' koeżjoni u l-fond agrikolu se jkunu qed jintefqu f'Għawdex. Bħalissa qegħdin għaddejjin bil-proċess ta' pjanar biex kemm dak li għandhom x'jaqsmu mal-fondi li ġew mill-fond ta' l-irkupru u reżiljenza tal-Unjoni Ewropea kif ukoll il-budget ta' 7 snin isir ippjanar biex nilħqu l-aqwa miri ħalli nkomplu insostnu dik it-triq li qabad pajjiżna.